Merħba tfal, jien Sara u nilqakom għal storja oħra. L-istorja li għandi għalikom illum jisimha ċetta tagħmel ħbieb ġodda. Kitba ta' Marika Vella Montebello u Charmaine Bartolo. Disinji ta' Elaine Camilleri u grafika diġitali ta' Albert Bach. Ejja ħanibdew l-istorja ta' ċetta mela. Fil-ġungla tas-Sahara Belinda kien hemm ħafna annimali. Fosthom kien hemm Zaqqinu s-serb u Pinu x-xadin. Dawn iż-żewġ annimali kienu saru ħbieb tal-qalb minn mindu kienu għenu lil xulxin. Flimkien ma' annimali oħra, Zaqqinu u Pinu kienu jqattaw ħafna ħin jilagħbu u jiġru fil-ġungla flimkien. Trid nilagħbu noli? Darba waħda, Zaqqinu u Pinu kienu qegħdin jilagħbu noli. Pinu kien mistoħbi f'siġra meta ra ċerva waħida tipprova tixrob l-ilma minn nadira. Din nadira kienet f'ħofra fonda u ċ-ċerva bdiet tagħmel l-almu tagħha biex tinżel tixrob minnha. Imma ċ-ċerva bdiet tibża. Tgħid għaliex? Kif Pinu x-xadin ra ċ-ċerva titħabad biex tixrob, minnu fih niżel mis-siġra u mar ifittex lil Zaqqinu għal għajnuna. Waqt li kienu sejrin lejn iċ-ċerva, iltaqgħu ma' Faħma. Faħma kienet buffula sewda li kienet ittir mal-ġungra kollha u tosserva kull ma jkun qed jiġri madwarha. Hi infurmathom li ċ-ċerva kien jisimha ċetta. Għaltilhom ukoll li ċetta kienet tgħix f'parti oħra tal-ġungla u li għal xi raġuni jew oħra kienet spiċċat hemmhekk waħedha. Nafal min qed tgħidu. Zaqqinu u Pinu marru ħdejn ċetta iċ-ċerva. Huma offrewla boqqa ilma x'tixrob. ċetta irringrazzjathom ħafna. Huma stidnuha tilab magħhom. Għall-ewwel ċetta bdiet tistħi. Imma kienet xejn soda fuq saqajja. Wara ftit stqarret li kellha sieq iqsar mill-oħra u għalhekk ħafna drabi kienet taqa' waqt li tkun qed tilab. Qaltilhom ukoll li kienet telqet minn fejn kienet tgħix minħabba li l-annimali l-oħra kienu dejjem iħalluha waħedha, jitku biha u jgħajruha. Bidmuh f'għajnejha qaltilhom li tant kienet imdejqa li ma felħitx tissapporti aktar u kellha titlaq ukoll minn darha. Zaqqinu u Pinu iddispjaċihom ħafna għal ċetta iċ-ċerva. Huma wedwa li ser jagħmlu minn kollox biex jgħinuha u li se jeħduha għand is-Sahara Belinda. Belinda kienet l-istess Sahara li għenet lil Zaqqinu jiekol tajjeb biex isir serb b'saħħtu u lil Pinu biex isir xadin nadif. L-annimali irħewla lejn il-kastell tas-Sahara Belinda. Hekk kif waslu, Belinda laqathom minnu fih fil-waqt li staqsithom għaliex kienu marru jżuruha. L-għodwa tajba, x'ġabkom l-hawn? Huma laqgħuha ma' ċetta ċerva u talbuha tagħtiha xi parir. Is-Sahara Belinda ordnatilhom imorru jġibu ftit skuk irqaq u wieħed oħxon. Huma bdewha u bajnejhom magħluqa. Hekk kif ġew lura bit-skuk, Belinda minnu fih xejret il-bakketta maġika tagħha lejn it-skuk u abrakadabra, it-skuk inbidlu f'rota. Is-Sahara rabtet ir-rota ma' siq ċetta u għalmita kif għandha timxi biha. ċetta mill-ewwel bdiet timxi tajjeb, saħansitra taġġel ukoll. ċetta
Għenet li Zaqqinu u Pinu jżejnu r-rota b'ħafna weraq u fjuri sbieħ. Kemm ferħet ċetta x'inrat ir-rota mżejna. Issa setet timxi u tiġri bħall-annimali l-oħrajn tal-ġungla. Bl-għajnuna tar-rota, ċetta ċ-ċerva saret aktar indipendenti. Zaqqinu, Pinu u ċetta irringrazzjaw minn qalbhom lis-saħħara Belinda. L-annimali marru ma' ċetta jfittxu l-familja tagħha. Kemm ferħu l-qraba taċ-ċerva meta naqdet lura magħhom. Kemm jien ferħana qed tgħid ċetta. L-annimali l-oħra ħadu pjaċir jaraw lil ċetta tiġri u taqbes ferħana. ċetta ringrazzjat lil Zaqqinu u lil Pinu għax issa setet tkompli bil-ħajja tagħha. Qatt m'għandek titħak dawk li għandhom xi difett fiżiku. Fil-ħajja kulħadd għandu x'joffri. Is-sodisfazzjon li tħoss meta tgħin lil xi ħadd huwa kbir wisq. Mela minflok inwarbu lil ħadd ieħor, ejjew naraw kif nistgħu ngħinu lil xulxin biex niżviluppaw il-ħiliet meħtieġa. Hekk kemm jista' jkun kulħadd jgħix ħajja indipendenti u jieħu sehem b'mod sħiħ fis-soċjetà. U hawnhekk għandna l-karattri. Għandna l-Belinda, il-ċetta, il-Zaqqinu, il-Pinu u l-Faħma. U dik hija l-istorja ta' ċetta iċ-ċetta ċ-ċerva. Kif ukoll kif jismu l-ktieb ċetta tagħmel ħbieb ġodda. Issa, ħanurikom naqra kif tistgħu tagħmlu ħbieb ġodda jew tagħmlu l-biberija li għandkom iktar b'saħħitha. Mela l-idea tiegħi hija li tagħmlu dawk li bl-Ingliż jgħidulhom friendship bracelet sewwa. Kun sabiħ kieku tistgħu tagħmlu waħda li ħabib jew ħabiba tagħkom u tujulhom, jew anke dik il-persuna li tkun waħedha u ma tantx għandha ħbieb. Forsi tistgħu tagħtuha waħda u hekk tista' tgħid li għandha ħabib jew ħabiba fik. Mela ħanurikom kif nagħmlu waħda. Mela, l-idea hija li naqbdu 3 kuluri differenti. Issa jiena għandi dawn spaghetti li jgħidulhom bil-Ingliż, imma tistgħu tagħmluha wkoll bil-ħajt, sewwa? Bil-ħajt tas-suf. Mela. Li ħanibdew li ħanamlu, mela ħanamluhom 3 b'daqqa, jiġu ndaqs minn hawnhekk u ħanamlu għoqda. Issikkawa kemm tistgħu. Hekk, mela issa. L-importanti li tagħmlu daw it-tlieta u ħadd tagħmel xi ħaġa tqila fuqhom jew inkella tistgħu tużaw tape, imma fuq din ma teħilx tape, allura tagħmlu xi ħaġa tqila. U jien għandi dawn il-kodba. Issa. Mela. Ħataqbdu dik li qiegħda fin-nofs u ħażommuha bejn saqajkom is-sikkata kemm tistgħu. Jew tistgħu wkoll tużaw tape. Tagħmlula tape hawnhekk. Issa ħatibdew hija xi ħaġa vera ripetittiva sewwa. Ħatagħmluha darba u tibqgħu tagħmlu l-istess. Mela ħataqbdu waħda minn daw. Ħataqbdu l-oħra u din ħatadduha minn taħt il-waħda tan-nofs għal ġol il-blu u ħatamlu dik l-oqda u tissikkaw. Issa, intom dejjem qed tużaw il-blu. Mela ħaterġgħu issa ħatkun in-naħa l-oħra il-blu. Mela ħaterġgħu ħatamlu l-istess minn din naħa minn taħt u nagħmlu l-għoqda.
Nerġgħu nirrepetu. Hija importanti li il-blu tkun taħt. Sewa. U nerġgħu nagħmlu l-għoqda. Ħanagħmel l-aħħar darba. U tibqgħu sejrin hekk sakemm araw kemm triduha twila intom. Sewwa, ħatibqgħu sejrin hekk sakemm tagħmlu ikolkom waħda twila. U mbagħad meta tassu sal-aħħar ħaterġgħu tagħmlu għoqda biex talquha u dawn u bdaw ħatagħmlu għoqda flimkien biex taqduha u tiġikom brazzuletta. Nispera li fimtu kif jekk kolkom bżonn terġgħu taraw irrepetu dan il-video u jekk ma tifhmux kif qed ngħidilkom jien tistgħu tfittxu fuq l-internet ukoll. Mela nispera li tagħmlu xi ħbieb ġodda b'dan il-mod. Narakom darb'oħra. Grazzi u saħħa.